Hekk kif qed joqrob il-milied diversi dilettanti jfakru din il-ġrajja billi jagħmlu xi presepju. Il-komunità Franġiskana fil-Ħamrun organizzaw presepju ħaj fejn in-nies li attendew f'dan it-tmiem il-ġimgħa esperjenzaw mill-qrib din il-ġrajja permezz ta' personaġġi tad-demm u l-laħam. Fil-presepju hemm ukoll diversi annimali fosthom naċ, baqar u anke ħmar. Annimali li huma simboli ewlenin f'din il-ġrajja. Personaġġ li kien hemm f'dan il-presepju ħaj u li mhux komuni li wieħed isibu fi presepji oħra huwa San Franġisk li jibes iċ-ċoqqa ta' Patri. Patri Joseph Magro mill-komunità Franġiskana qal li l-ħsieb wara dan il-personaġġ huwa biex ikun infakkar kemm San Franġisk kien iħobb lil Ġesu Bambin. San Franġisk dak li aħna ngħidulu li għamel l-ewwel presepju ridna li jkun parti mill-presepju propju għal dan il-għana x'kienu li tant kien iħobb iġbija ta' Ġesu Bambin li il-presepju naturalment ħafna drabi natribbuh b'mod sew lil San Franġisk. Il-presepju ħaj kien miftuħ f'dan it-tmiem il-ġimgħa u issa se jibqa' hemmhekk bil-manikkini. Presepju li f'atmosfera ta' paċi u serenità żgur li jdaħħal lil dawk li jżuruh fl-atmosfera tal-milied. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.